Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija rid ineħħi lid-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg minn Deputat Speaker biex minfloka jaħtar lid-Deputat Nazzjonalista Frederick Azzopardi. Iżda meta fit-tmiem il-ġimgħa kienet jinnegozja r-reshuffle, Claudette Buttigieg għamlitlu ċara li wara li kienet tilfet il-kariga tagħha ta' manager ta' riżorsi umani fid-Dar Ċentrali ma kienet se taċċetta li titlef il-pożizzjoni ta' Deputat Speaker. L-orizzont żvela kif ma Adrian Delija, Claudette Buttigieg argumentat li biex ineħħiha għandu jmura l-vot fil-Parlament għax il-ħatra tagħha hija regolata b'artikli 58 u 59 tal-Kostituzzjoni. Fil-fatt jekk Adrian Delija rrid lil xi ħadd ieħor minfloka kellu jresqu għal vot fil-Parlament fejn Buttigieg hija ċerta li għandha l-appoġġ ta' mill-inqas 8 deputati. Fl-aħħar ġimgħat Buttigieg ikkritikat lil Adrian Delija f'intervista mat-Times of Malta. Il-ġurnal L-Orizzont żvela wkoll kif is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley għamel sforz kbir biex ilħadd il-Partit Nazzjonalista jimla s-sala tal-Gażin Nazzjonalista tas-Siġġiewi. Huwa beda jibgħat mijiet ta' messaġġi biex Delija jingħata merħba sabiħa. Attività li saret jum wara li Delija għamel ir-reshuffle u għamel jumejn jipprova jikkonvinċi ħafna mid-deputati nazzjonalisti biex jieħdu d-dekasteri l-ġodda. Apparti Clyde Pooley kien hemm Pierre Portelli kif ukoll Jean-Pierre De Bono li kellhom sem importanti fid-deċiżjonijiet tar-reshuffle. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lill-Orizzont li l-preżenza fis-Siġġiewi ta' wħud mid-deputati bħal Therese Comodini Kakija, Beppe Fenekadami, Ryan Kallus u Jason Azzopardi kienet miftema. Fil-fatt dawn id-deputati qablu li jmorru għax kien se jitkellem id-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt u rridu jibgħatu messaġġ lil Adrian Delija li minkejja li għamel reshuffle ma kinux se jagħtuh triq faċli. Bil-ġejjieni ta' Adrian Delija mhux se jkun wieħed faċli hekk kif irid jissara ma' aktar mewġ imqalleb fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista.